Ġesu jitkellem dwar il-glorja. Il-glorja hija isem ieħor tal-Ispiritu Santu. Il-glorja li int tajt lili jiena tajta lilhom. U il-glorja li jagħtina d-don tal-Ispiritu Santu, jinsisti Ġesu f'din is-silta tal-Vanġelu ta' San Ġwan, huwa biex aħna ikonna d-don tal-għaqda. L-aħwa fejn hemm il-firda, fejn hemm is-suspett, fejn hemm il-kalunja, dak kollu li jkisser l-għaqda, huwa ġej mill-għadu tagħna. L-Ispiritu Santu iċanfrek, iwidbek, għandu kelma ta' verità, imma jwaslek għall-armonija, għall-għaqda. Kelma oħra, titlu ieħor sabiħ tal-Ispiritu Santu huwa l-imħabba. U għalhekk f'din is-silta insibu kemm il-darba mhux biss il-glorja u l-għaqda, imma wkoll l-imħabba. Kelma oħra għarfien, l-għarfien. Missier ġust, tassew id-dinja ma għarfitekx, imma jiena raftek. U dawn għarfu li inti bagħtni. Glorja, għaqda, imħabba, għarfien.